Lights hija festa ta' ferħ u l-ikbar festa tal-Knisja. Dan kien is-sentiment li qasmu n-nies ma' One News fil-Mosta meta żorna din il-lokalità biex insaqsu dwar ħatti Lights. Għada niċċelebraw il-festa ta' Lights u għalhekk ġejna l-Mosta fejn se nsaqsu lin-nies xi fisser Light għalihom u kif iħobbu jqattaw din il-ġurnata speċjali. Bosta għallunna li jħobbu jqattaw din il-ġurnata mal-familja, billi l-ewwel imorru jaraw il-purċissjoni tal-irxoxt u wara jieklu mal-familja. Oħrajn stqarrew li jqattaw din il-ġurnata b'mod normali, daqs kull ġurnata oħra. Festa ta' ferħ huwa għalina u Kristi jirxoxtaw. Morru naraw u jidru bekk. Mux mal-familja, għal-għada. L-irxox ta' Kristu mill-mewt. Għajt soltu mal-familja dejjem inqattaw, imma peress li sandi problemi bis-saħħa, id-dar. Jina u ir-raġel u tiġi t-tifla u hekk. L-ikbar festa u tal-Knisja diku. Mux għax-xemxu, noqdu għax-xemxu, naraw il-bnazzi. Aħna unek flaxija joħroġ l-orxox, il-ħad. Niġi għal-Knisja funzjoni u bħas-soltu. ħajja tas-soltu. Għada mistiden immu Nikolant ħija, mbagħad wara l-ofsena naraw. Morru naraw li xoxt, għax il-qoddis imorru fl-għaxin ħabba missieru, mbagħad imorru niklu x'imkienu. Għajt tal-bambejn l-xux ta' ġamil ġdejt u rabaħ, rabbja. Mela fissajt jizbaħ festa, xorek li mħabba kbar mill-mot. Festa sabja, ħaw, l-xos ta' Kristu, għal-min jemmen fitu jemmen bħali, ġurnata għataxħam mal-familja. Moront it-tifel, niklu għemmek u fl-ofsenar. Għal-Knisja Kattolika din hija l-ikbar festa għaliex tiċċelebra il-qawmin ta' Kristu mill-mewt.